Frelli li jagħmel f'taslima f'ostajjat u isterizmu li spikka min-naħa tiegħu fil-kampanja elettorali, il-kap nazzjonalista Bernard Grech spjega li min ma jivvutax lill-Partit Nazzjonalista fis-26 ta' Marzu li ġej huwa irrelevanti. Aħna daqshekk aħna irrelevanti għaliex għażilna partit nazzjonalista. F'diskorsu Bernard Grech għażel il-konfrontazzjoni hekk kif għamel minn kollox biex jattakka lill-Prim Ministru Robert Abela. Għaliex int m'intix Robert Abela. Robert Abela! U allura ngħidlek għal darb'oħra u għal darba Robert Abela. F'ġimgħa fejn kien hemm żewġ dibattiti bejnu u l-Prim Ministru, Bernard Grech qal li Robert Abela qed jibża minnu. Ma tfaċċax għaliex jibża jiltaqa' miegħi. Ma tfaċċax għaliex jibża jiddibatti. Ma tfaċċax għaliex jaf li għandu biss x'jitlef. U wara li qatta kważi d-diskors kollu jitkellem fuq il-Prim Ministru Robert Abela, Bernard Grech qal li mhux moħħu fil-Prim Ministru, dan għax skontu għandu biżżejjed x'jagħmel. Minix moħħni fih, minix iffissat fuqu. Għandi biżżejjed x'nagħmel.